Ejja ma nagħmlux l-isport ballun politiku, iżda naħdmu flimkien biex tispiċċa l-korruzzjoni fl-isports. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt l-inawgurazzjoni tal-wirja bl-isem ta' Stop the Fix, Fix the Threat. Din kienet imtellem li kellim tal-Oppożizzjoni Ryan Kallus u Team Sport PN b'Esebizzjoni tal-isbaħ ritratti minn fotografi Maltin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li matul ħajtu tgħallem ħafna mill-isport u li waslu biex jifhem dwar in-numri ta' setturi fil-ħajja. U qal li jammira b'mod speċjali l-enerġija u l-passjoni ta' żgħażagħ Maltin filwaqt li qal li l-atleti għandhom jemmnu f'xulxin. Delija qal li l-liġi mhix biss dik li qed toħloq il-problema, iżda wkoll l-iskit u l-biża' li wieħed jitkellem. Qal li s-soċjetà warbet lil min tkellem dwar l-informazzjoni li kellu, iżda saħaq li dan għandu jinbidel minnu fih. Adrian Delija jisħaq li żbalja minn baqa' kwiet u ħeba dak li jaf. Żied jgħid li hekk kif il-pajjiż lest jiġġieled kull korruzzjoni hekk ukoll dik fl-isport. Il-liġi waħedha mhix biżżejjed. Il-liġi ħadd tagħti l-istruttura illi jekk jinbena u jinbeda l-proċess u jkun hemm il-konsekwenzi ma ċari. Però rridu issa nagħmlu li tkun hemm kultura sħiħa illi min jgħid min jikxef mhux ta' mu eroj. L-oppożizzjoni tinsab bajta waħda, dik li l-politiċi ma jarawx il-kulur politiku biss. Irridu nagħtu messaġġ ċar f'dan il-pajjiż li biex tikseb xi ħaġa, biex tieħu xi ħaġa, biex tieħu dak li ħaddek, ma tixħallas, ma tridx tixtri, ma tridx tikkorrompi. Imma trid tkun int li b'ħidmietek, bl-ara ta' xbinek, bis-sofferenza bid-dixxiplina, bil-perseveranza, inti tasal fejn għandek tasal. Ryan Kallus spjega li l-għażla tal-post weqet għall-bini tal-Parlament għax kienet l-intenzjoni tiegħu tat-Team Sport PN li jelevaw l-importanza tal-isport il fuq mill-partiġjaniżmu politiku. Il-ħsieb li din il-wirja ssir fil-Parlament huwa sabiex nollu l-fuq l-isport mill-partiġjaniżmu politiku. U allura għal din il-wirja segwiet kompetizzjoni ta' fotografi Maltin illi sottomettew ir-ritratti tagħhom u l-għażla li qegħdin naraw wara hija l-koll ritratti ta' avvenimenti sportivi li seħħew f'Malta u li it-tema tagħhom naturalment hija marbuta ma' dik tal-konferenza li se nkunu qegħdin nagħmlu nhar is-Sibt 21 ta' April bit-tema Stop the Fix, Fix the Threat. Lan huwa li niġġieldu l-korruzzjoni fl-isport. Ryan Kallus spiċċa d-diskors tiegħu billi jirrimarka x-xogħol tal-fotografu ta' Media.Link Communications Martina Ġus li organizza biex tittella din l-esebizzjoni. Ir-ritratti li hemm esebiti fil-Parlament jistgħu jinxtraw bil-flus kollha jmorru bħala donazzjoni lid-Dar tal-Providenza. Il-wirja se tibqa' miftuħa sa nhar il-ġimgħa 27 ta' April.